Il-Kunsill Studenti Universitarji ddeskriva l-aħħar skandlu tal-Gvern bħala abbuż ta' poter dan b'referenza għal ġobb li ngħatat il-mara tal-Ministru Clayton Bartolo mingħajr ma kellha ebda kwalifiċi. Fi stqarrija maħruġa fl-aħħar sigħat il-KSU qal li dan l-iskandlu jesponi nuqqas ta' accountability fost il-membri tal-Gvern u dan ħareġ ċar wara li r-rapport tal-Kummissarju tal-Standards ġie adottat mill-Kumitat Parlamentari. Il-KSU fakkar li l-Prim Ministru naqas milli jitlob illi tinġar responsabbilta mill-Ministri tiegħu. Intqal li dan l-aħħar skandlu huwa biss wieħed minn sensiela li qed jesponu abbuż ta' poter u jinnormalizzaw l-impunità. Il-KSU insista li Malta għandha bżonn etika fil-governanza u trasparenza mill-politiċi eletti fil-Parlament Malti. Qal ukoll li l-pajjiż għandu bżonn leadership u prioritajiet li jaħsbu fil-ġid komuni ta' kulħadd u mhux tal-ftit. Din l-istqarrija tal-KSU sabet l-appoġġ ta' numru kbir ta' organizzazzjonijiet universitarji u studenteski.